Malta żammet waħda mill-iktar rati ta' qatt baxxi fl-Unjoni Ewropea tant li b'5.1% pajjiżna kellu t-tielet l-inqas rata ta' nies jirreġistraw fost it-28 pajjiż membru tal-istess Unjoni Ewropea. Huma biss il-Ġermanja u r-Repubblika Ċeka li għandhom rata inqas minn ta' Malta. Filwaqt li l-medja taż-żona euro hija d-doppju ta' dik f'pajjiżna b'10.3%. Fl-Unjoni Ewropea tlaħħaq 8.9%. L-istatistika kienet ippubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea u tikkonferma dak li ppubblika l-Uffiċċju tal-Istatistika f'pajjiżna ftit tal-jiem ilu. Dan meta rrapporta tnaqqis fir-rati tal-qatt tal-25 xahar konsekuttiv. Fl-istatistika tal-Eurostat, Malta reġistrat rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ li hija ferm inqas mill-medja Ewropea. L-istess fejn jidħlu n-nisa fejn ir-rata ta' nisa jirreġistraw hija nofs ta' dik fl-Unjoni Ewropea.